Fil-21 ta' Diċembru ftit tal-jiem biss qabel il-miliet, Robert Abela kien qal li mhux ser jagħmel rixa fil-mod immedjat. Il-verità hi li diġà bdew il-kuntatti u l-manuvri biex numru ta' backbenchers jiddaħlu fil-kabinet il-ġdid, għalkemm huwa vera li dan it-tibdil fadal ftit biex isir. NetNews huwa infurmat il matul il-ġurnata tal-ħadd nies fdati u miċ-ċirku ristrett ta' Robert Abela diġà bdew bit-telefonati u jagħmlu l-kuntatti neċessarji speċjalment mal-ftit deputati li appoġġjawh pubblikament. Dan meta kellek xenarju fejn kważi l-Ministru u s-Segretarji Parlamentari kollha kienu qed jappoġġjaw lil Chris Fern. Interessanti fejn se jispiċċaw nies bħal Manuel Mallija u Silvio Xkembri li diġà kellhom pożizzjoni mwiegħda minn Chris Fern u issa baqgħu b'xi berem nieħer. Sorsi miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista li huma l-istess sorsi li tawna ċett sigrita ta' WhatsApp għalulna li hemm diversi ministri li f'daqqa waħda issa bidlu d-diska u qed jippruvaw jindiesu ma' Robert Abela biex iżommu posthom. Ta' interess ukoll se jkunu l-ewwel deċiżjonijiet ta' Robert Abela Prim Ministru, partikolarment f'dak li għandu x'jaqsam ma' tmexxija tal-Kort tal-Pulizija u mal-Public Broadcasting Services li hu żgur li internament din l-elezzjoni ħallit ferita kbira fil-Labor u fil-fatt diġà rajna l-ewwel riżenji. Dan hekk kif id-delegat Laburista Mark Camilleri, segretarju tal-Gażin Laburista tal-Isla, irriżenja b'mod immedjat mill-Partit Laburista wara li Robert Abela ġie elett mexxej. Din ir-riżenja ħabbara Camilleri stess fuq Facebook. Skontu in-nies ta' Fern ġew mafġa bir-rebħa tal-Avukat Abela. Fl-istess sigħat komplew jisħnu l-battibekki bejn membri veterani tal-Partit Laburista, inkluż l-eks sindku ta' Bormna Joe Sherry u l-eks uffiċjal tal-General Workers Union Gejtu Merċieqa. B'dan tal-aħħar joħroġ jattakka lil Chris Fern.